Min bini mitluq għall-lukanda ta' 11 solar f'żona residenzjali f'Taslima. Din hija raġuni ewlenija wara protesta li saret is-sibt filgħodu minn numru ta' residenti slimiżi li jinsabu mħassba ferm dwar il-futur tal-lokalità tagħhom, b'mod partikolari ta' triq Giuse Howard. Il-bini in kwistjoni ilu mitluq għal ammont kbir ta' żmien bil-konsegwenza li fih inġabar ammont ta' skart ħmieġ u ġrieden. Parti minn din il-binja saħansitra sfrondat. Issa żviluppatur qed jipproponi li jtella 11 il-solar fost l-oppożizzjoni tal-ġirien. Mimli bil-ġrieden il-proprjetà ħajjaqa' periklu ħafna bħalissa diġà waqgħet ġol bitħa tiegħi. Jekk jinblu lukanda għandna l-prelluna hawnhekk, ħajkonna lukanda hawnhekk. Oħra, m'hemmx fejn jgħaddu daw il-karozzi kollha. In-nies tal-lukanda x'jiġu jagħmlu hawnhekk. M'hemmx baħar ħdej, m'hemmx vedukta, m'hemm xejn li f'Kmamar. Din il-proposta ġabret ukoll diversi oġġezzjonijiet fosthom għax tmur kontra numru ta' policies u tmur lil mill-local plan għaliex tinsab f'żona li hija l-użu esklusiv ta' residenzi u mhux ta' użu turistiku. Skont il-proċess kif tirrikjedi l-liġi, il-case officer li huwa espert indipendenti li jikteb rakkomandazzjoni dwar jekk il-proġetti proposti għandhom jingħataw permess jew le skont il-pjanijiet lokali, il-policies, il-liġijiet u konsiderazzjonijiet oħra, f'dan il-każ issuġġerixxa li dan il-proġett m'għandux jingħata il-permess. F'indirizz lil media Paul Radmilli, kunsillier tal-Partit Nazzjonalista, saħaq dwar il-bżonn ta' master plan u ta' studji u stħarriġ li jistabbilixxu l-carrying capacity tal-lokalitajiet. Spjega wkoll li meta wieħed iħares lejn il-liġi tas-sanità u tas-saħħa, dan l-iżvilupp propost imur kontra l-provvedimenti ta' din l-istess liġi. Kienu bosta residenti li l-mentaw ma' Net News dwar l-effetti detrimentali li dan il-proġett se jħalli fuqhom. Fosthom li ser tkompli tigrava s-sitwazzjoni tal-parkeġġ fiż-żona b'mod partikolari għaliex numru ta' postijiet ta' parkeġġ mistennija jingħataw għall-użu esklusiv tal-lukanda. Min wara ħajjimblokka dawl kollha tan-nies madwar għax ħajitla 11 stories. Mux ħajkun hemm marja biżejjed, ħajkun hawn ħafna storbju, traffiku. Ftit minnhom qegħdin japplikaw għal 11 story lukanda u qegħdin ibidluha biex jagħmlu appartamenti u da ma jistax isir għax appartamenti jridu jkunu daqs ta' kulħadd. Wara l-ewwel seduta li saret quddiem il-bord tal-Awtorità tal-Ippjanar, ġie deċiż li ssir site visit biex wara tittieħed deċiżjoni finali mill-membri tal-bord dwar jekk jingħatax dan il-permess jew le.